Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresina tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija ninġabru ħalli ngħidu flimkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qis, intu qed tissaltna tiegħek li ċkejknin u lumli, enna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ekku eżis semmija inkomplu il-ħajja verament sabiħa ta' din il-qaddisa mill-ktieb hekk li jġib titlu Storja ta' Ruħ. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna. L-aħħar darba konna qegħdin naqraw kapitlu 3 fejn qaltilna li issa sa tibda snin ta' niket. Semmitilna meta daħlet fil-kulleġġ Benedittin, soffriet anki hemmhekk, semmitilna l-jiem ta' vaganza, illum sa semmilna barra li kompli tajdinna fuq il-ħbiberija tagħha ma' oħta ċelin, sa tajdinna anka fuq l-ewwel tqarbina tagħha. Sa tkellimna wkoll fitħul fil-Karmelu ta' Polin li din l-aħbar ta' niket kbir il-Teresina tinsewx li Polin kienet magħżula biex tkun flok omma li tieħu ħsieba. Ejjem inkomplu naqraw fejn ħallejna l-aħħar darba. Dittajdilna Teresina fuq kemm i u ċelina kienu verament ħbieb.
Nista' ngħid tajt kompli tikteb li din iċ-ċkejkna oħti l-Aziza qatt ma ġelitni mbagħti, iżda għalija kienet oħti l-Aziza li tant tħobbni, kienet għalija bħal raġġ tax-xemx, għax ferħitni, farġitni dejjem. Min jista' jgħid bli maqlubija kienet taqbes għalija meta konna flimkien fil-kulleġġ, meta xi drabi kienu jakkużawni f'xi ħaġa. Fil-fatt tgħidilna li kienu tawni t-titlu ta' it-tifla ċkejkna ta' ċelin, u għalhekk meta din kienet tkun xebet minni ta' tfalli huma, l-akbar sinjal li kienet tkun iddejqed bija kien li tgħidli int m'għadekx it-tifla ċkejkna tiegħi, kollox intemm. U jien niftakar f'dan dejjem kemm kont ninkett, imbagħad kien ikolli naqbad nibki bħal xi Madalena waqt li nitlobha bil-ħniena li tibqa' tħares lejja bħala t-tifla ċkejkna tagħha. Ftit wara kienet tannaqni magħha u twenni li ma kienet se tiftakar xejn iżjed. Sabiex tfarraġni kienet taqbad waħda mill-pupi tagħha u tgħidilha Aziza tiegħi, għannaq lil tsitek. Darba waħda il-pupa kienet hekk imħeġġa biex tannaqni bl-akbar ħlewwa li daħlit li ż-żewġ idejn żgħar tagħha f'imnieħri tgħidilna. ċellin li ma kienitx għamlet dan apposta ħarset lejja kollha mistaġba għax il-pupa kienet imdendla ma' mnieri. It-tsija ġifieri it-tsija hawnhekk hija din il-qadisa tagħna. Bada miċwis biex warbet minna il-qabda ħelwa żejjed tan-neputija għall-pupa u bdiet titħaq qalba kollha għal ħaġa hekk mhux tas-soltu. L-iktar ħaġa ta' gost tgħidilna kienet li tarana nixtru ir-regali tal-istrina, it-tnejn flimkien fil-bażar. Konna naraw kif nagħmlu biex nistaħbew waħda mill-oħra. B'dawn l-10 ishom 10 cents x'kellhom x'jonfqu kien jeħtieġilna nixtru għall-inqas 5 jew 6 ħwejjeġ diversi. U l-gara bejnietna kienet min kien jixtri l-isbaħ oġġetti. Kollna ferħana b'dak li konna nkunu xtrajna, konna nistennew bla sabar l-ewwel jum tas-sena sabiex nagħtu lil xulxin ir-rigali tagħna ta' ġmiel li ma bħalu għalina. Dik li kienet l-ewwel kienet mur tiġri biex tagħti lill-oħra is-sena tajba. U mbagħad konna nagħtu l-istrina lil xulxin u kull waħda kienet tibqa' mitlufa faċqa sħiħa quddiem id-tesori mixtrija b'10 cents għax jitshom il-flus tagħhom jaqblu ma' tagħna. Dawn ir-rigali żgħar kienu jagħtuna gost kważi daqs ir-rigali sbieħ tal-istrina li kien jagħtina tziju barra minn hekk. Dan kien ikun biss il-bidu ta' dawn il-ferħat. Dak il-jum kienu jlebsuna bil-għaġla u kull waħda minna kienet tkun għassa biex taqbes fuq il-papà hekk kif kien joħroġ minn kamartu. Kien ikun għajjat ta' ferħ mad-dar kollha. U dak li msejken missier kien jidher ferħan li jara ħinja, li jarana kollha ħinja. Ir-rigali tal-istrina li Mario u Pauline kienu jagħtu l-tfal tagħhom, ġifieri l-ċelin u lila l-Teris, ma kellhom ebda siwi kbir, iżda lilhom kienu jimlewhom bena kbir. Dan kien minħabba li aħna f'din l-età ma konniex imxebbejn mill-ħajja u ruħna fil-friskezza kollha tagħha kienet qiegħda tiftaħ bħal fjurħini li jilqa' l-ewwel nida ta' filgħodu. L-istess żiffa ħelwa kienet tbandal il-koralla tagħna. Hekk li dak li kien ikun ta' għena jew ta' nika tal-waħda kien ikun l-istess għall-oħra. Iva,
il-ferħat tagħna kienu l-istess għal xulxin. Dan ħassejtu l-iktar fil-jum sabiħ tal-ewwel tqarbina tal-Aziza Ċelin tiegħi. Ċelin għamlet l-ewwel tqarbina tagħha il-ħamis 13 ta' Ġunju tal-1880. Kont għadni ma bdejtx immur l-abazzija għax kien għandi 7 snin. Imma żammejt f'qalbi l-ogħla tifkira ta' tħejjija li jient madri Aziza tiegħi qed tgħid lil Polin kont wassalt lil Ċelin biex tagħmel. Kull filgħaxija kont qiegħda fuq il-koptok u tkellima fuq l-azzjoni kbira li kienet sejra tagħmel. Jien kont noqgħod nisma' bil-ħerqa ħalli nħejji ruħi wkoll, ma ta' sikwiet int kont tgħidli nitlaq minn ħdejkom għax kont għadni żgħira wisq. Qalbi kienet titqal sewwa u kont naħseb li 4 snin ma kienx twal wisq biex nitħejja ħalli nilqa' lil Alla fija. Kien baqa' 4 snin biex tagħmel il-praċett Tereżina. Darba minnhom fil-għaxija smajtek tgħid li min meta wieħed jirċievi l-ewwel tqarbina jeħtieġlu jibda ħajja ġdida. Jien mill-ewwel għamilt il-fema li ma noqgħodx nistenna dak il-jum, iżda li nibda ħajja ġdida fl-istess żmien ta' Ċelin. Qatt ma ħassejt li kont inħobba daqskemm ħabbejta matul it-3 ijiem tal-irtir tagħha. Għall-ewwel darba f'għumri ġejt mifruda minnha u ma kontx norqod fis-sodda tagħha. Fl-ewwel jum billi nsejt li ma kinitx sa terġa' lura fil-għaxija, żammejt għanqud żgħir taċ-ċirasa li l-papà kien tani sabiex niklu magħha. Meta barajtix tasal lura sewwiet qalbi ħafna. Il-papà farraġni billi qal li l-għada kien se joħodni l-abazzija ħalli nara lil Ċelin tiegħi u kont inkun nista' nagħtiha għanqud ċirasa ieħor. Il-jum tal-ewwel tqarbina ta' Ċelin ħallili mnaqxa f'qalbi tifkiriet jixbħu lil dawk tal-ewwel tqarbina tiegħi. Hekk kif qomt filgħodu waħdi dik is-sodda kbira ħassejtni mazza fil-għena. U għallum, il-jum il-kbir wasal. Ma xbajtx intenni dan il-kliem, delli li kont jien li kont sejra nagħmel l-ewwel tqarbina tiegħi. Nemmen li f'dak il-jum irċevejt grazzi kbar u nħares lejh bħala wieħed mill-isbaħ jiem ta' ħajti. Mor ftit lura fi żmien biex nitkellem minn din it-tifkira ħelwa u kollha għaxqa. Missa jeħtieġli nitkellem mit-tiġrib kollu niket li qasam il-qalb ta' ċkejkna Tereż meta Ġesu ħadilha l-Aziza mama tagħha, Polin tagħha, maħbuba bożza kbira. Jum minnhom kont għedt lil Polin li kont nixtieq inkun eremita u nitlaq magħha f'deżert inbijat. Iweġbitni li x-xewqa tagħha kienet bħal tiegħi wkoll għax hi kienet qiegħda tistenna li jien nikber ftit ieħor biex titlaq mid-dar biex tmur soru ġifieri. Bla dubju dan ma kienx intqal bis-serjetà imma Tereż ħaditu b'mod serju u li ma dwejjaq ma ġarbitx meta jum minnhom semet lil Polin titkellem ma' Mari dwar id-dħul tagħha fil-Karmelu fi ftit ta' żmien. Jien ma kontx għadni naf x'inhu l-Karmelu imma fimt li Polin kienet sejra titlaqni ħalli tidħol f'xi monasteru. Fimt ukoll li hi ma kinitx se toqgħod tistennini nikber ftit u li kont sejra nitlef it-tieni jommi. Kif nista' nfisser id-dieqa kbira ta' qalbi f'waqt wieħed fimt x'inhi l-ħajja. Sa dakinhar kont għadni qatt ma rajta hekk ta' dwejjaq l-ħajja. Immissa deret qudiemi bħalma hija ta' bilħaq. Rajt li ma kinitx ħaġa oħra ħlief biss dbatija u firda bla qiegħda. Xerri dmuħ tas-sew ta' mrar għax kont għadni ma fimx il-għena ta' dbatija x'il-qudiem
kienet tkun fl-ikbarena waqt it-tbatija tagħha, eżis semmija importanti di għalina. Kon dajfa, dajfa, illi nodda bħala grazzja kbira li stajt niflaħ għal tiġrib li derek aqwa mill-forzi tiegħi. Li kieku sirt naf mod aktar ħelu bit-tluq tal-Aziza Pauline tiegħi, forsi ma kontx insofri daqshekk. Iżda billi sirt naf bih hekk Alla rrieda kien qisu sejf li nifidli qalbi. Fil-fatt Madre Agnese li hija oħta wara wrid soba kbira li ma kienx ħejjiet bil-mod lill-oħta żgħira għad-dħul tagħha fil-Monasteru Karmelitan Terezjan tal-Iżjed ta' tistqar li lanqas biss ħolmot li Terez ta' 9 snin kienet sa tifhem dan x'kien ifisser sewwa. Nibqa' niftakar dejjem Aziza madre tiegħi bli ma ħellewwa farraġġ snin. Imbagħad jien tfissirtli il-ħajja tal-Karmelu li deritli hekk sabiħa. Meta bdejt nerġa' naħseb fl-ispirtu tiegħi dak kollu li kontetli, ħassejt li l-Karmelu kien id-deżert fejn Alla rriedni mmur nistaħba jien ukoll. Minna bdiġġa tħoss il-vokazzjoni. Dan ħassejtu b'qawwa kbira ġewwa fija illi ma baqa' ebda dubju f'qalbi. Ma kienitx ħolma ta' tifla żgħira li ħalliet min iħajjara iżda kienet iċ-ċertezza ta' sejħa divina. Ridt nidħol fil-Karmelu mhux għal Pauline, le, imma għal Ġesu biss. Bdejt naħseb ħafna fuq dawn il-ħwejjeġ li l-kliem ma jistax ifisser imma li lili ħallewli paċi kbira f'ruħi. Il-għada mort nafda dan is-sigriet tiegħi ma' Pauline li ħarset lejn xewqati bħalli kieku kienu ir-rieda tas-sema u qaltli li malajr kienet se toħodni magħha biex dara lil Madre Pirjula tal-Karmelu u li lila kelli ngħidilha dak li Alla kien qiegħed jagħmel li jiena nħoss. Issa għal din iż-żjara solenni intażel il-ħadd. Iżda tħawwad bosta meta sirt naf li Mari kuġinti kellha tibqa' miegħi, kienet sejra magħha l-Karmelu u kellha tibqa' magħha waqt li tkun qed tkellem lill-Madre billi kienet għadha żgħira ħafna hekk li setet tara lis-sorijiet Karmelitani imma jien rid insib xi mezz kif stajt nibqa' waħdi mal-Madre Pirjura. U dan huwa li ġieni f'moħħi. Qed lil Mari li la darba aħna kellna l-privileġġ li naraw lill-Madre kellna nkunu ħelwin u puliti ħafna magħha u li biex nagħmlu dan kien jeħtieġilna nafdawla s-sigriti ta' qalbna. Għalhekk għal ftit waħda kellha titlaq minn ħdejha biex l-oħra tkun tista' tibqa' weħeda magħha. Imbagħad l-oħra tagħmel l-istess. Ara kemm ġie jaħsib intelligenti f'moħħha din Tereżina tagħna. Mari ħaditni fil-kelma u minkejja l-istmerrija tagħha li tafda xi sigreti li ma kellix fil-fatt, waħda wara l-oħra bqajna weħedna mal-Madre. Wara li semet il-ħwejjeġ kbar kollha li rid nafdala, Madre Mari de Gonzague
emnet fis-sejħa tiegħi. Imma qaltli li ma kinux jilqgħu fosthom postulanti ta' 9 snin u li kien jeħtieġli nistenna sakemm ikolli 16-il sena. Il-Kostituzzjonijiet tas-Sorjiet Karmelitani Terezjani kienu jgħidu li ma kellhom idaħħlu magħhom ebda postulanta li jkollha inqas minn 17-il sena. Terezina tkompli tikteb, jien intlaqt f'idejn Alla. Minkejja x-xewqa ħajja tiegħi li nidħol malajr kemm seta' jkun u li nagħmel l-ewwel tqarbina tiegħi fil-jum tal-għoti tal-libsa reliġjuża lil Pauline. Kien f'dan il-jum li rċevejt xi kumplimenti għat-tieni darba. Suor Teresa ta' Santu Wistin ġiet tarani, diġi waħda mis-sorjiet, ġveru li kienet fil-Karmelu ma' waħda. U ma naqsitx tisqar li jiena kont ħelwa. Lanqas kien għadda minn moħħi li mmur il-Karmelu biex nilqa' tifħir bħal dan. U meta tlaqt mill-parlatorju għal-post fejn kienu jmorru biex jaraw lil dawn is-sisters. Ma waqaftx ngħid u ntenni lil Alla li kien għalih biss li rrid insir Karmelitana. Għad bajnejja miftuħa biex nikseb il-ġid mill-Aziza Pauline tiegħi fil-ftit ġimgħat li kienet fadlilha tibqa' fid-dinja. Kuljum ċelin u jien konna nġibula xi gatò u xi ħellu għax konna naħsbu li l-qudiem ma kienet se tiekol minnhom qatt aktar. Konna noqogħdu ma' ġenba kuljum u ma ħallejnilha ebda waqt ta' mistrieħ. Fl-aħħar, 2 ta' Ottubru wasal, jum ta' dmuħ u ta' barkiet meta Ġesu ata l-ewwel fost il-fjuri tiegħu, il-fjur li kellu jkun l-om ta' dawk li ftit snin wara kellhom jingħaqdu magħha għax nafu li l-qudiem kemm Teres din qaddisa tagħna u kemm oħta Ċelin daħlu Karmelitani wkoll u oħthom Pauline kienet il-Mader Superjura tagħhom. Għadni qiegħda nara l-post fej Pauline tatni l-aħħar bewsa imbagħad it-tija ħaditna kollha għall-qudiesa waqt li l-papà tela l-għolja tal-Karmelu biex joffri l-ewwel sagrifiċċju tiegħu. Marret miegħu it-tija u anki Mari, il-familja kollha kienet imbikkija hekk li kull min rana deħlin il-Knisja baqa' jħares lejna bistaġib imma lija dan ma kienx ifisser xejn u ma żammejtx lura dmuħ tiegħi. Nemmen li ukoll kieku kollox madwari kellu jiġġarraf lanqas biss kont nagħti każ ta' xejn. Ħares lejn is-sema kaħlani hekk sabiħ u bqajt mistaġba kif ix-xemx sedet tibqa' diddi b'dawlek qawwi meta ruħi kienet mazza fid-dwejjaq. Aziza madre tiegħi, forsi jint qiegħda tistħajjel li jien qiegħda nkabbar iż-żejjed in-niket li ġarrabt nifhem tajjeb li ma kienx imisni ħassejta hekk bi kbira la darba kelli t-tama li nerġa' nsibek fil-Karmelu imma ruħi kienet il-bogħod milli tkun matura. Kien jeħtieġ li ngħaddi minn ħafna tiġrib qabel ma nilħaq il-għan hekk mixtieq. It-2 ta' Ottubru kien jum li fih kelli nerġa' nibda mmur l-abazzija u dakinhar kien jeħtieġ li mmur kemm minkejja id-dwejjaq tiegħi. Wara nofsinhar it-tija tiġborna u toħodna il-Karmelu
U hemm rajt l-Aziza Pauline tiegħi minn wara l-grada kemm soffrejt f'dak il-parlatorju tal-Karmelu la darba qiegħda nikteb l-istorja ta' ruħi lill-Aziza madre tiegħi jeħtieġ li ngħidilha kollox u nisqal li jitbatijiet li ġarrabt qabel id-dħul tiegħek ma kinux xejn meta tqabbilhom ma' dawk li ġew fuqi wara. Kull nhar ta' ħamis konna mmorru il-kol bħala familja il-Karmelu u jien imdorrija kif kont li nitkellem qalb ma' Pauline wara ħafna taħbit kont nikseb minuta jew 2 biss biex nibqa' waħdi magħha fl-aħħar ta' żjara. Wieħed ma jifhem li kont ngħaddi dan il-ħin nibki u kont nitlaq minn hemm b'qalbi maqsuma. Jien ma kontx nifhem li kien biħsieb fejn lejn it-tija li jien tkun tażel li toqgħod tkellem lill-kuġini ġejn u l-mari minflok ma ddur lejn l-uliċka tiegħek, ġifieri Lea u lejn ċelin. Jien ma stajtx nifhem dan u kont ngħid fil-qiegħ ta' qalbi Pauline hija mitlufa għalija. Hija xi ħaġa li taġbek li tara kif l-ispirtu tiegħi kiber f'nofs din it-tbatija u kiber b'mod tassew qawwi sal-punt li ma domx ma waqajt f'marda. L-lum nifquha u is-semmija jiena nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.